Kella tkun laqa taħt it-tinda fiż-Żejtun, iżda il-mijiet kbar li attendew bidluha f'attività tal-massa. Għal darb'oħra il-Prim Ministru nata merħba mill-ikbar u mill-isbaħ f'attività organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti bit-tema Next 5. Ma setax jonqos li l-Prim Ministru jkun sodisfatt. Iż-żgħażagħ irridhom miegħi biex inkomplu l-bidla li bdejna f'dan il-pajjiż inkomplu nibdlu, inkomplu nagħmlu f'pajjiż Ewropew, pajjiż modern, l-aqwa fl-Ewropa, lejra tad-dinja, għaliex verament l-aqwa żmien għal pajjiżna għadu ġej. L-attività tal-Forum Żgħażagħ Laburisti saret jum biss wara d-dibattitu fl-Università. Dibattitu li fi kliem il-Prim Ministru kien festa kbira tad-demokrazija għax ħagost jara li żgħażagħ jipparteċipaw, ċabċbu lil min ċabċbu u appoġġjaw lil ma mexxej jridu. Madankollu esprima d-dispjaċir tiegħu lejn kumment li għadda l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil lill-istudent Charles Merċieqa ibn id-deputat Franco Merċieqa li għax taqsih mistoqsija dwar Għawdex qallu sellili għall-Papa. Bħal donnu immarkaħ, għallu inti m'għandekx dritt tal-opinjoni għax naf min inti. Aħna tkun min int min int, tkun min tkun, napprezzaw l-opinjoni ta' dak illi ikun. Is-Sinjura Michelle Muscat ukoll kellha messaġġ pożittiv għaż-żgħażagħ sabiex qatt ma jaqtaw qalbhom u jaħdmu għal dak li jemmnu fih. Fakret f'intervista li għamlula Times of Malta wara li Joseph Muscat sar mexxej tal-Partit Laburista. Qalet li dakinhar kienu qalula li issa li aċċettat li tkun intervistata trid taċċetta wkoll li tkun attakkata. U minn hawnhekk nagħmel kuraġġ liż-żgħażagħ biex ma jaqtawx qalbhom biex ma jiddejqux joħolmu li jirnexxu fil-ħajja. Illum il-ġurnata għandna ħafna opportunitajiet u għandna ħafna opportunitajiet ta' xogħol ukoll. Maż-żgħażagħ il-Prim Ministru Joseph Muscat kompla jitkellem dwar il-proposti li ħareġ bihom il-Partit Laburista matul din il-ġimgħa u fakkar kif dawn jibnu fuq xogħol li diġà sar fl-aħħar 4 snin fejn fost l-oħrajn 22,000 persuna benefikaw minn għotja tal-first time buyers, skema li mhix iżolata u mhux tal-aħħar għax l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. L-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Dak huwa mhux biss slogan imma twemmin. Ġifieri aħna maħniex qegħdin nikkampanjaw biex ngħidu sempliċement ara x'għamilna, imma ara x'ħanamlu, ara kemm ħanimxu aktar il qudiem.